Servizzi li daħal fis-seħħ wara snin sħaħ ta' stennija u li tfassal mill-Gvern fejn l-arriva kellha toqgħod ar-rototi li faslet Transport Malta. U dan kif kien ikkonfermat mill-Ministru Austin Gatti nnifsu u anke minn dak illi hemm fil-liġi. Qabilta bil-liġi u ekku u ilhom jaħbew wara għadi hija Transport Malta. Hija Transport Malta joħroġ mill-kap 499 illi r-rotot tagħmilhom it-Transport Malta u ma tistax tinħeba. Fil-protest ġudizzjarju tiegħu Joe Brinkat esprima dwejja tiegħu tagħmijiet ta' persuni li ta' kuljum qed ikollhom jistennew sigħat sħaħ għaliex ir-rotot illi kienu jagħmlu sens tneħħew. Il-protest ġudizzjarju restatu fismi. Wara li l-bieraħ smajt b'inċident ta' nies li kienu sejri l-isptar b'affarijiet urġenti u anke kien hemm kif jien informat diabetiċi illi rridu jmorru l-isptar u kien ilhom jistennew mis-seba' u kwart. Sal l-10 neqs kwart. Għatle, something has to be done. Sadan it-tant il-General Workers Union ħabret illi l-ġimgħa ltaqat mal-arriva u tlaħaq bil bejn iż-żewġ naħad wara ir-roster u l-iskeda tax-xift tal-ħaddiema. Din ir-roster ser tkun qed tidħol fis-seħħ mill-ħadd 17 ta' Lulju u għandha twassal għal mudell ġdid tax-xift fl-aħħar tax-xahar. Sa dan il-perjodu l-General Workers Union qalet illi s-sigħat żejda li qed jaħdmu l-ħaddiema ser jitħallsu bis-sara. Bix-xiftijiet il-ġodda li ser jidħlu fis-seħħ fl-aħħar tal-Lulju terz tax-xift skedat ser jibda jispiċċa fl-erba' ta' wara nofsinhar, fil-waqt li min jaħdem ix-xifta fil-għaxija jibda fis-sija ta' wara nofsinhar.